Logħba li ġiet żviluppata kollha kemm mill-Maltin f'pajjiżna stess u li tajn nies bid-dimensja se tkun qed tiġi mnedija fil-jiem li ġejjin. Net News tkellem ma' Carlos Stivala, il-kap eżekuttiv ta' Fita, li spjegalna fiex tikkonsisti din il-logħba diġitali. Il-logħba tgħin lin-nies diżabbli, speċjalment in-nies li għandhom demenzja, jew anke patoloġiji oħrajn, biex jiftakru il-kliem u jassoċjaw il-kliem ma' stampi. Ġifieri, jekk inti tara pereżempju riga u titgħallem kif tikteb il-kelma riga, se jkun hemm il-kelma miktuba u l-istampa. Hija logħba fejn wieħed irid jassoċja l-istampi mal-kliem. Il-logħba li tgħallmu flimkien se jkun fiha ħafna sezzjonijiet differenti fosthom kontenut marbut mal-ikel. Il-logħba tinfeta f'ħafna partijiet fejn jista' jkollok artikoli tal-ikel, logħob, affarijiet ta' kuljum tal-ħajja. Naħsbu li jekk persuna b'ċertu diżabilità tara stampa frekwentement, tassoċja l-istampa mal-kelma, forsi wara ftit ħin, mhux biss jaraf l-istampa x'inhi, imma jitgħallem ukoll kif tikteb il-kelma. Din il-logħba mhux biss hija ta' interess għan nies b'diżabilità, imma hija wkoll interessanti għal min jixtieq li jitgħallem xi kliem sempliċi bil-Malti. Din il-logħba bħas servizzi kollha ta' Fita hija b'xejn u se tkun qed tiġi mnedija fil-jiem li ġejjin kemm fuq il-website tagħhom kif ukoll fuq il-paġna tagħhom ta' Facebook. Huwa tajb ukoll forsi xi ħadd barrani jrid jitgħallem il-lingwa Maltija. Ġifieri hemm ħafna possibilitajiet ta' użu ta' dan is-software. Jekk xi ħadd jitkellem bl-Ingliż u jrid jitgħallem il-Malti, b'din il-logħba tkun qed titgħallem kliem bażiċi. Carlos Stivala spjegalna li l-ħaddiema kollha għenu lil Joseph Mark Caruana li kien il-moħħ wara din il-logħba biex din issir aktar attrajenti u moderna. L-impjegati kollha kemm aħna għenna lil dan il-persuna li kellu bżonn naqra għajnuna iktar biex inġibuha moderna, għax illum dal-persuna li krea din il-logħba għandu 59 sena. Kemm ġejna naqra l-kuluri għamilni naqra tajba għal żmienijiet tal-lum. Però kollox magħmul mill-Fita u se tkun b'xejn. Intant il-Fita se tkun qed tintroduċi proġetti oħra fosthom Smart Home li jgħin il-bosta persuni f'każ li dawn ikollhom xi inċident bilan li kemm l-anzjani kif ukoll persuni b'diżabilità jkunu jistgħu jgħixu ħajja aktar indipendenti.